nsellmilkom nilqakom għall-infrastrukturen justa din il-ġimgħa. Ullum ħankunu qed nagħtu ħarsa lejn kif mixjin ix-xogħlijiet fuq it-toroq residenzjali u proprju ħanibdew hawnhekk minn triq il-Lejber fiż-Żejtun fejn ix-xogħol mhix iġmielu għaddej xogħol estensiv sabiex titlesta din it-triq. Din it-triq ta' aktar minn 9 kilometru fil-qalb taż-Żejtun twassal minn triq tal-Barrani fl-inħawi ta' Bir id-Deb. Tgħaddi minn din il-kappella tal-Madonna tal-Ħnina u tibqa' sejra lejn il-qalba tar-Raħal sakemm tasal fir-roundabout ta' vjal il-25 ta' Novembru. Bħalissa Infrastructure Malta qed tibdel il-pajpijiet li waslu s-servizzi kollha tal-ilma fid-djar ta' Nies tal-Inħawi. U barra minn hekk qed isiru wkoll pajpijiet ġodda biex minnhom jgħaddu servizzi tal-internet u telekomunikazzjoni oħra. Tajjeb li ngħidu li bħalissa qed jiġu mibdula wkoll il-bankini u fil-jiem li ġejjin ħadkun qed titħaffer it-triq sabiex isirula pedamenti aktar sodi. Bħal ma qed taraw biex isiru x-xogħlijiet bħalissa it-triq hija magħluqa minn direzzjoni waħda miż-Żejtun għal Bir id-Deb. Però biex tgħaddu minn triq oħra tistgħu tużaw ir-rotta alternattiva ta' vjal il-25 ta' Novembru. Importanti li ngħidu li għadjar u anke bil-mixi it-triq hija aċċessibbli minn żewġ naħat. Fil-jiem li ġejjin meta mbagħad ħajjinata wiċċ ta' asfalt ġdid għal din it-triq se tkun qed tingħalaq miż-żewġ naħat. Għalhekk aħna dejjem nappellalkom biex tagħtu każ it-tabelli ħalli ma tweġġawx intkom u ma tweġġawx il-ħadd ieħor li jkunu qed jaħdmu fuq is-sit. Għat-triq li jmiss. U triq il-Lejber fiż-Żejtun mhijiex l-unika triq li Infrastructure Malta qed tibdu mill-ġdid. Hawnhekk bħalissa qegħdin fit-triq is-Sorijiet li hija triq twila mhux ħażin li testendi mill-Fgura u raħal ġdid u tibqa' ġejja saħal tal-xejn. Bħalissa kif qed taraw il-kontrattur qed jarġa' jagħmel is-servizzi minn taħt l-art u mbagħad ħajsru l-bankini biex imbagħad fl-aħħar jerġa' jingħata wiġġ ġdid u xieraq mhux bħalma u bħalissa biex dawk li jużaw it-triq ikunu jistgħu jgawdu triq residenzjali kif suppost. Għaddej xogħol ukoll fi triq Valletta Ħalluqa, triq Ferdinand Grek Ħallija, triq it-Torres Water, triq San Ġorġ il-Gżira, triq Duna Lwiġ Galja ħattart, triq il-Ġibja Swiqi, triq il-Noqor fħal Farrux, triq Burma f'Pembroke, triq Paolo De Bono fħal Zebbuċ u triq Arturo Merċiqa ta' Sliema. Sissa diġa beda xogħol fuq il-fuq minn 8 triq residenzjali u minnhom hemm dawk li tlestew u oħrajn illi waslu biex jitlestew. Kif titlesta triq, jibda xogħol mal-ewwel fuq triq oħra biex bekk sal-aħħar tas-sena ikun beda xogħol fuq il-fuq minn 300 triq residenzjali. Fil-jiem li ġejjin ħajibda xogħol fuq triq Snajja l-Imsida u triq Ser Ħeriluk l-Imġar. U dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Infakrukom afsu like fuq il-Facebook jew subscribe fuq il-YouTube u narawkom il-ġimgħa d-dieħla bl-Infrastructure News illi jmiss.